Il-biċċa l-kbira tal-Maltin u l-Awċin huma sodisfatti bil-benefiċċji soċjali li qed jieħdu u jemmnu li l-politika preżenti ta' sostenna l-familji u tfal. Dan joħroġ minn studju tal-professuru statistiku Vincent Marmara dwar il-perċezzjoni tal-poplu dwar is-servizzi soċjali. L-istudju tratta fost l-oħrajn il-fertilità fil-Gżejjer Maltin. Waqt Business Breakfast, Profs Marmara qal li l-istħarriġ wara li r-raġunijiet li qed iwasslu biex il-familji jkollhom anqas tfal huma diversi. Fuq quddiem nett semma żewġ sfidi ewlenin, il-bwiet tan-nies u x-xogħol. Mod aktar prominenti ħareġ fil-rigward mill-aspett finanzjarju kif ukoll mill-aspett ta' karriera. Mela hemmhekk in-nies qed jgħidu iva bżonn aktar inċentivi finanzjarji, imma fl-istess ħin hemm dubji ċari ħafna kemm in-nies huma lesti li jikkompromettu il-karriera tagħhom biex ikollhom iktar tfal. Intqal ukoll li żewġ persuni minn kull tlieta indikaw li hemm bżonn aktar għajnuna l-koppji biex ikollhom aktar tfal. Dawn jinkludu inċentivi finanzjarji, aktar flessibilità fil-ħinijiet tax-xogħol li jfitwal u aktar servizzi ta' għajnuna l-familji fil-komunità. Mill-istudju ħareġ ukoll li filwaqt li l-livell ta' sodisfazzjon dwar it-tip ta' servizzi li qed jingħataw fl-uffiċini tal-benefiċċji soċjali u għoli hemm bżonn li l-informazzjoni tasal aktar għand in-nies, b'mod speċjali online. Mistoqsija dwar il-pensjoni, il-maġġoranza qalet li tippreferi tieqaf taħdem ta' 61 sena u tibda tieħu l-pensjoni kmieni mingħajr ma taħdem. Il-biċċa l-kbira tal-Maltin u l-Awċin urew ruħhom favur ukoll skema ta' pensjoni privata minn barra dik tal-Gvern. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li dawn l-isfidi għandhom jiġu indirizzati b'mod immedjat u saħaq dwar l-edukazzjoni billi mill-istħarriġ ħareġ li din twassal biex wieħed ifendi għal rasu aktar. Kustjoni ta' pensjonijiet privati u ukoll kustjoni ta' demografija. Żewġ issues li nafu bihom imma issa rridu verament niddeċidu nibdew naħdmu fuqhom. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Permanenti Mark Musu qal li dawn ir-riżultati joffru bażi tajba u huma ta' sodisfazzjon u ta' kuraġġ għal ġejjieni. L-istudju sar fost 600 ruħ u ġie deskritt bħala l-ewwel wieħed daqstant kumpless li jagħti ħarsa lejn il-benefiċċji soċjali fil-pajjiż.